Fil-gazin tal-Banda tal-Unjoni f'Ħalluqa kienet inawgurata sala mużikali li ġiet rinnovata bl-aqwa mod għal kunċerti mużikali u tagħlim tal-mużika. Din is-sala li semmieta s-Sur Masluq il-Professur Charles Zamit saret b'investiment ta' 20,000 euro biex xogħlijiet ikunu diversi. Waqt l-inaugurazzjoni tas-sala l-membru parlamentari Silvio Xkembri feraħ lill-Banda l-Unjoni għall-għaqqa li l-amministrazzjoni tal-għaqda dawriet biex dan il-proġett seta' jsir b'tant ħeġġa fl-interess tal-banda u l-kultura mużikali fil-lokali. Bħala project leader ta' dan il-proġett, Xkembri qal li permezz ta' dan l-investiment fih dan il-lokalità ta' Ħalluqa, it-tfal u l-mużiċisti tal-lokal issa għandhom post ieħor tal-ogħla livell fejn jitalmu u jtejbu t-talent mużikali tagħhom. Il-President tal-Banda l-Unjoni Joseph Piscopo qal li dan l-investiment sar possibbli permezz tal-kofinanzjament mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Bażikament sar rinnovar totali tas-sala ta' fejn isiru l-provi, saret l-arja kondizzjonata, sar seating ġdid, saru leġiji ġodda, sar il-raised flooring, u ovvjament sar ambjent li wieħed jista' jiġi jieħu pjaċir ma' sħabu hawnhekk. U ovvjament dan sabiex dejjem nollu l-livell tal-banda tagħna. Aktar tard waqt iċ-ċerimonja kienet mixewla l-faċċata tal-Gazin Banda Unjoni, illi ta' kull sena tiddawwal b'dawl mill-isbaħ għażmien ta' festi, sforz l-entużjażmu tal-volontiera tal-istess soċjetà. Fl-istess okkażjoni l-Kappillan Gordon Refalo inawgura presebju artiġjanali fis-sede tal-Banda l-Unjoni, maħdum mill-artist lokali Sandro Farrugia.